Tistarawni sejjer lejn il-banjiet wara mmur nippassiġġa nemes xi żewġ għażbiet nitħaq li xebbit kollha u ma' xi waħda nibda ċajt iżda m'għadhomx bdil-ħajjex rigal ħelu id-Dubajt. Anqas biss irrid niftakar x'inhu r-rigal x'waħda din għaliex inħossni nikollha juġawni ju imqanqlin. Grazzjani kum għat-tfajla miegħi ħatta sax-xalem xtrajt ġelatu plastik pastizzi u xi sufler jeħseb ta' tifla kwieta imma xejn ma kien minn dan għażliet ċopp onesta tista' l-affar xitan. Jien għal-banju stidinta u wara ftit ta' żmien kważi tnejn qalb waħda aħna morna flimkien u bl-imħabba tkellimna u malli sar il-ħin tlabta sabiex tannaqni kif konna imqaddin. Blokna r-raġel qawwi jidħol xi naqra dan kien għal-żor kif rani m'għandna magħha xarrab li daqqa ta' pom. Ma daqqa txuf ġol-ilma bil-wex bollox waqajt u malli ġejt sensija il-banju ħadd ma rajt. Din daqqa jiena żomma tifkira tal-banjiet biex kemm jibqali l-omor ma ntellem għal-ċebbi. Grazie.